Il-Ministeru għall-Ambjent tenna li l-Oppożizzjoni qed tagħmel ħilitha biex tbiddel proġett ta' importanza kbira nazzjonali f'ballun politiku flok tkun kompromessa biex effettivament jitwettaq. Il-Gvern kien qed jirreaġixxi għal konferenza l-aħbarijiet mill-Partit Nazzjonalista fejn kompla iqarraq billi jgħid li pajjiżna qed jibqa' jieħu il-passi lura minflok il-quddiem fl-immaniġġjar tal-iskart lokali. Il-Partit Laburista wkoll iddikjara kif il-Partit Nazzjonalista flok jappoġġja proġetti li naqsu il-misbliet moħħu biss biex jara biex ixekkel tal-proċess waqt li qal li dan u l-unika mod kif il-Partit Nazzjonalista jaf jaħdem, il-Partit Laburista saħaq li l-Partit Nazzjonalista se jibqa' mfakkar għal ftuħ tal-misbliet meta kien fil-Gvern bla ebda azzjoni serja biex imqar tibda issir is-separazzjoni tal-iskart mill-familji u n-negozji. Minnaħa l-oħra Gvern Laburista qed jagħlaq il-misbliet u qed jieħu deċiżjonijiet kuraġġużi biex tiżdied is-separazzjoni tal-iskart, jitnaqqas l-iskart mill-misbliet, skart riċiklabbli jerġa' jintuża u skart organiku jinbidel f'risorsa. Kontrarjament għal dak li ntqal mill-Oppożizzjoni, is-sentenza l-Qorti tal-Appell relatata mat-tender tal-proġett Waste to Energy ma daħlitx fil-proċedura li adottat l-Aġenzija Wayserv biex tikklassifika lill-offerenti jew il-punteġġi li nataw li kienu wkoll ikkonfermati mill-aqwa ditti internazzjonali fil-qasam. Fir-reazzjonijiet issemma wkoll kif il-Partit Nazzjonalista jibqa' kontra kull soluzzjoni ambjentali bil-kap tal-Oppożizzjoni jibqa' siket għal kollox dwar il-konflitt ta' interess lampanti tad-deputat tiegħu Adrian Delija li jiddefendi konsorzju li għandu offerta għall-istess proġett li tista' tiswa lil pajjiż mal-200 miljun euro aktar. U bekk li l-poplu jistenna li Bernard Grech jgħid jekk hux komdu li għandu il-predeċessur tiegħu jitħallas seluf minn kumpanija li għandha interess kummerċjali li tidħol f'kuntratt mal-Gvern għall-20 sena li ġejjin qal il-Partit Laburista.